Avviċinani ċertu Jamie f'ħanut tal-kafe u offra €1500 biex ma jissemmewx minn Vincent Muscat il-Koħħu. Dan ħareġ minn wieħed mix-xhieda f'seduta li fiha komplet il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-każ kontra l-aħwar Robert Wade Rinaġus, magħrufa bħala tal-Maksar, Jamie Vella u George De Giorgio magħruf bħala ċ-Ċiniż. Dawn qed ikunu mixlija b'akkużi relatati mal-omiċidju tal-avukat Carmel Kirkhope u d-delitt ta' Daphne Caruana Galizia. Xut li jismu ma jistax jissemma spjega kif waqt li kien qiegħed f'ħanut tal-kafè li jiffrekwenta ta' kuljum ġie avviċinat minn persuna li identifikat ruħha bħala Jamie. Dan urih raġel ieħor li kien fuq il-bankina tfaċċat tal-ħanut u wara li qallu li dak kien Robert Aġus żied jgħidu li huma kienu lesti jħallsu €1500 biex Vincent Muscat il-Koħħu ma jsemmihomx. Meta kien mistoqsi jiddeskrivi lil persuna li avviċinatu u qal li dan kellu xaru kannella. Hawnhekk l-akkużat Jamie Vella der idur u jagħti brasu fil-waqt li der jitbissem minn fuq il-maskra. Mix-xhieda tiegħu ħareġ ukoll kif meta l-pulizija talbuh jaraf lil dawk li avviċinawh huwa ma setax jidentifika lill-imputati. Ix-xhud spjega li għandu għajn li hija dgħajfa. Meta ġie biex jagħmel il-mistoqsijiet tiegħu l-avukat tal-Parti Ċivile Jason Azzopardi għam argument fil-qorti dwar jekk il-Parti Ċivile għandix dritt tagħmel kontroeżami ta' xhud li resqet il-prosekuzzjoni. Dan għaliex f'kontroeżami jistgħu jsiru mistoqsijiet diretti. Il-qorti ddeċidiet li l-Parti Ċivile f'dan il-każ tista' tagħmel biss l-eżami tax-xhieda tal-prosekuzzjoni. Fl-awla xiet ukoll ċertu John Buġejja li jagħmel xi żmien jikri l-garaxxijiet mingħand Robert Aġus. Huwa spjega kif kien xtara żewġ trailers minn għandu għal prezz ta' €96,000. Spjega kif għad fadallu ftit dejn miegħu sallum il-ġurnata u għalhekk meta staqsih biex jikri garaxx fil-Mosta fuq ismu huwa kien obbligat leħ. Dan b'referenza għal garaxx li fih allegatament inżammet il-bomba li ntużat fid-delitt ta' Daphne Caruana Galizia. Wara li spjega li huwa kien ta' ċwievet lil Robert Aġus, mill-ewwel id-diviża staqsiet jekk ix-xhud kien jafx min effettivament kien qed jagħmel użu minnu l-garaxx u dan wieġeb fin-negattiv. Fil-qorti xedu wkoll uffiċjali tal-Pulizija li kellhom irwol attiv fit-tfittxijiet li saru fil-karozza u r-residenza ta' Adrian Aġus. Fil-qorti ġie spjegat kif fost l-affarijiet li nstabu fil-karozza kien hemm pakkett b'sustanza kannella f'kaxxa taħt is-sit tax-xufier u 60 karta tal-€50 marbutin flimkien. Taħt il-karozza nstabu wkoll żewġ boros żgħar b'sustanza bajda wara li Aġus der jitfa' xi ħaġa taħt il-karozza.